It-twettiq tal-manifest elettorali u d-differenza bejn iż-żewġ mexxejja tal-partiti politiċi ewlenin kienu fuq l-aġenda tas-Segretarju Parlamentari Ian Borch u d-Deputat Silvio Xkembri, dan meta ndirizzaw attività politika fil-Gżira. Ian Borch irrimarka kif Joseph Muscat huwa Prim Ministru li jieħu d-deċiżjonijiet u għalhekk differenti minn ta' qablu. Fil-waqt li żied li Simon Busuttil ma jixraqlux li jkun Prim Ministru għaliex huwa politiku li jpinġi kollox negattiv. Spjega wkoll kif Busuttil attakka lill-istituzzjonijiet li ma jdoqqux id-diska tiegħu. Fakkar kif attakka l-qorti dwar il-każ tas-siġġijiet u r-riżultat elettorali u attakka lill-Speaker għaliex m'għoġbux ruling tiegħu. Attakka wkoll liċ-Chairman tal-Kummissjoni għall-Edukazzjoni Ogħla Martin Scicluna u dan l-aħħar fil-mira tiegħu kien hemm l-awtorità tax-xandir. Dan meta ma tagħtux raġun dwar il-messaġġ tal-ewwel tas-sena tal-Prim Ministru. Qal li quddiem dan kollu ħidmet il-Gvern trid tibqa' għaddejja biex jitwettqu l-wediet elettorali. Wediet li tkellem fuqhom fid-dettall Silvio Xkembri. Fil-fatt, fil-Gżira Silvio Xkembri sema numru ta' miżuri li ħall-Gvern u li minnhom qed igawdu l-familji Maltin. Fosthom iċ-ċentri ta' ħarsien ta' tfal b'xejn il-ġlieda kontra il-qatt, l-inċentivi biex il-lukandi jkomplu jinvestu u għajnuna liż-żgħażagħ biex jixtru l-ewwel proprjetà. Silvio Xkembri spjega kif dan huma l-koll eżempji ta' governanza tajba, għaliex governanza tajba tfisser deċiżjonijiet li jtejbu l-kwalità tal-ħajja tal-poplu Malti. Deċiżjonijiet li jikkontrastaw ma' dawk li ħadu esponenti tal-Partit Nazzjonalista biex Xkembri fakkar fil-każ tal-bargain tal-karozza ta' Tonio Fenek u l-fatt li Claudio Grech ma qalx il-verità quddiem kumitat parlamentari li kienet jistħarreġ l-iskandlu taż-żejt.